Nilqakom ġewwa l-Palazz tal-Inkwiżitur ġewwa l-Birgu, jiena Marja Rosaria Zammita Bużid u naħdem bħala koordinatriċi mat-tim kuritorjali ġewwa l-Palazz. Illum ser inkellimkom rigward l-oġġett favorit tiegħi li huwa l-borma tar-ram li fih kien jiġi msajjar il-ħut permezz tal-fwar. Jiena li jinbin sajjiet, persuna li nħobb nikol ħafna l-ħut u li nħobb insajjar. Dan l-artifatt jirrappreżentani jien min jien. Dan l-artifatt huwa magħmul mir-ram aħmar jew kannella kif insibuh. Kif ukoll insibu minnhom li ikollhom il-widnejn magħmulin mir-ram isfar. Dan l-oġġett huwa maħsub li huwa ta' 18 u 19 il-seklu, fejn fl-isem insibuha wkoll bħala borma Franċiża tal-ħut. Li jagħmel din il-borma unika hija l-parti ta' ġewwa tagħha fejn għandna parti rqiqa tal-metall fejn il-ħut kien jitpoġġa fuq u ftit ilma kien jitpoġġa taħt biex dan kien jgħin il-ħut jissajjar fil-fwar. Permezz tal-arkivi tal-Inkwiżizzjoni sirna nafu li l-Inkwiżituri kellhom 3 minn dawn il-borom tal-ħut li fihom kien jista' jiġi msajjar permezz tal-fwar. Meta niġu għall-istorja tanġibbli ta' din il-borma, ftit li xejn insibu informazzjoni, dan għaliex l-użu u l-istorja tagħha insibuh fl-isem tagħha stess għax hija borma tal-ħut. Għalkemm meta niġu għall-istorja u l-informazzjoni intanġibbli dak li aħna nistgħu ngħidulu wkoll jew iktar magħruf bħala storja orali ġifieri dawk li jirrakkontaw in-nies, għandna iktar xi ngħidu. Dan għaliex il-ħut kien jiġi servut u msajjar ġo din il-kċina li għandha madwar 500 sena. Għalhekk permezz tal-ħut nafu l-istil ta' ħajja li kien jgħix l-Inkwiżitur ġewwa l-Palazz li wkoll tissimbolizza ir-rikkezzi li kellu l-Inkwiżitur kif ukoll il-ħajja li kienu qegħdin jgħixu s-servitu ġewwa l-Palazz u x'tip ta' ikel kienu qegħdin jippreparaw. Xi ħaġa interessanti tassew fuq din il-borma tal-ħut hija li barra li kien fiha jissajjar il-ħut, kienet ukoll tintuża biex il-ħuta minn nifisha kienet tiġi servuta fuq il-mejda ġo din il-borma tar-ram tassew sabiħa. L-ikel huwa wieħed mis-suġġett li jġibna l-iktar maqudin, speċjalment lilna l-Maltin. Għalhekk dan iqanqal ħafna memorji kemm fil-Maltin u kemm fil-barranin meta niġu nitkellmu dwar dan l-artifatt.